L-età legali tax-xorb għandha tkun għall-inqas ta' 18-il sena. Il-bartenders għandhom ikollhom liċenzja speċifika biex iservu l-alkoħol u l-happy hour għandha tiġi illegali jew inkella estiża b'xarbiet li mhux alkoħoliċi. Dawn huma ħut mir-rakkomandazzjonijiet tal-Aġenzija SETqa, l-Aġenzija Nazzjonali mwafqa biex tiġġieled id-dipendenza fuq l-alkoħol. Id-direttur ta' SETqa Charles Sherry f'konferenza tal-aħbarijiet fl-Università l-Antika saħaq illi dawn ir-rakkomandazzjonijiet qed isiru sabiex jonqsu l-livelli għoljin ta' konsum tal-alkoħol f'Malta u Għawdex. Dan anki għabbażi tal-aħħar statistika pubblikata fl-2023 li ma' numri juru kif madwar 80% tal-poplu Malti ikkonsma l-alkoħol tal-inqas darba f'ħajtu u dan jista' jkun ukoll minħabba li l-età legali għax-xorb hija ta' 17-il sena. Sherry spjega li l-proposti rigward l-età legali għax-xorb waslu wara evalwazzjoni tal-linji gwida internazzjonali ibbażati fuq l-iżvilupp tal-bniedem u kif wieħed anki minn età żgħira jiġi maġun jixrob l-alkoħol fost l-oħrajn biex ikompli man-nies f'attivitajiet soċjali. Minnaħa l-oħra SETqa proponiet li dawk li jservu l-alkoħol għandhom ikunu obbligati jkollhom liċenzja simili għall-liċenzja tal-immaniġġjar tal-ikel. Rakkomandazzjonijiet oħra jinkludu fost l-oħrajn l-introduzzjoni ta' mistoqsijiet relatati mal-konsum tal-alkoħol meta wieħed jitla t-test tal-liċenzja tas-sewqan, dan apparti suġġeriment dwar projbizzjoni tal-alkoħol f'ċerimonji u attivitajiet fil-preżenza ta' tfal. Miżuri oħra li proponiet SETqa kienu jikkonsistu fl-investiment bżonjus fl-edukazzjoni dwar ix-xorb u kif hemm bżonn aktar minn qatt qabel żieda qawwija f'kampanji nazzjonali mirati mhux biss għal dawk taħt l-età, però għall-poplu kollu kemm hu. Fl-aħħar nett SETqa appellat ukoll għal pieni aktar ħorox ġala darba tinkiser il-liġi kemm għal min ibeħħ u kemm għal min jikkonsma l-alkoħol. Dan fost appelli sabiex din il-konsultazzjoni tittieħed bis-serjetà sabiex l-abbuż li jwassal għal traċedji varji jitnaqqas mill-aktar fis.